Fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali l-Partit Laburista kiseb it-tmexxija fil-lokalita tal-Munxar u l-lokalita tal-Furjana biex issa dawn iż-żewġ lokalitajiet se jkollhom sindku Laburista. Fil-lokalita tal-Munxar il-Partit Laburista kiseb 52.6% tal-voti, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 42%. L-ewwel darba li l-Partit Laburista rebaħ dan il-lokal. B'dan ir-riżultat is-sindku l-ġdid tal-Munxar se tkun Carmen Said li kontestat l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għas-seba' darba. Carmen Said kienet eletta fl-ewwel att b'199 vot. Biex tibdel daqsxejn il-maġġoranza mhijiex xi ħaġa faċli, imma grazzi għal lokal kollu li rnexxina nagħmlu dan. Qed tifhem, jiena ġibt l-aktar waħda l-ammont ta' voti, kif is-soltu din tiegħi mhix l-ewwel darba, din is-seba' darba, jiġifieri inħossni kuntenta, inħossni obbligata ħafna issa lejn il-lokalità tiegħi. Fil-Kunsill Lokali tal-Furjana l-Partit Laburista dejjem kellu maġġoranza relattiva. Iżda fl-aħħar snin dan kien jitmexxa minn sindku indipendenti b'żewġ siġġijiet fuq kull naħa. Madankollu, il-folja nbidlet fl-elezzjoni ta' din is-sena. Fil-Furjana l-Partit Laburista kiseb 48.5% tal-voti, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 32.58%. Anke hawn is-sindku se tkun mara, Davina Sammut Ħili li kienet eletta mal-ewwel att bi 323 vot. Bla dubju ta' xejn ħidma kif kienet anki meta kont konsilliera bla dubju ta' xejn ħanibqa' viċin in-nies, viċin ir-residenti kollha tal-Furjaniżi wara kollox jekk tola ir-residenti fl-elezzjonijiet mbagħad iniżlu għalhekk inħoss li ħankun viċin ir-residenti kollha tal-Furjana